ħafna dal-affarijiet, speċjalment ikollu it-tfal minn ma trid. Toħodhom fejn ikun hemm it-tiżjin u parties u x'naf jien imissa. Kif nara Christmas tree u bozza dixel. L-onet najt li ma kienx faċli li niġi hawn il-lejla proprju biex nitkellem fuq hekk, imma xtaqt li nagħmel kuraġġ il dawk li qegħdin jew fi żmien mhux il-bozza jiġu fil-pożizzjoni tiegħi. Tiltaqgħu magħhom f'Xarabank. Nhar il-ġimgħa Xarabank titilfux. Xarabank fuq TVM, l-istazzjon tas-sena.